Come suċċess fan dal-kemm ġifri kien qed qiegħda toffri lajnuna medika, bdew jiġu ħafna pazjenti b'diffikultà se jagħmlu meta bil-kimoterapija speċjalizzata li jkunu qegħdin jieħdu u taqalhom xagħarhom kienet kollhom problema minħabba l-parrokka. Allura fl-2015 ġiet stabilit dan il-proċess tal-parrokki fejn nilqgħu id-donazzjonijiet tax-xahar mingħand kulħadd u l-pazjenti jkunu qegħdin jibbenefikaw minn parrokka li d-donazzjonijiet jkunu nġabru mill-Maltin ukoll. Hello, my name is Scott. And today we're going to cut your hair. And what are we going to do after we cut it? Donated. Onestament, hija xi ħaġa li naħseb biex nagħmilha. Hija xi ħaġa li ma tirrikjedix effort enormi. Are you ready to do it? We are. Meta xi ħadd jiddeċiedi li jagħti xagħru donation, imur għand il-hairdresser professjonali li titkun taf kif taqta' xar billi tieħu sections li jiġi bit-tajbelt u jinqata' as close to the root area. Ninqas inaċċetta huwa 30 cm. Però ovvjament iktar ma jkun twil iktar aħjar. Importanti li jittieħdu d-dettalji tad-donor. Nismu kull jom u l-indirizz u l-number. Nibdew. Naw jħed. Donazzjonijiet tax-xahar jistgħu jintbagħtu jew bil-posta, jew inkella jiena taw fl-uffiċċju tagħna. Għandna uffiċċju s-Samok, għandna uffiċċju Għawdex u l-Palazz il-Belt. Imbagħad minn hemmhekk jiġi x-xahar għandi u nkun nista' nibda naħdmu u nibda nqabbel il-colors u l-ponytails jisek trid more or less between 8 to 10 different donors biex tagħmel one full wig. U tiġi pegged ready biex tintbagħat mal-lot barra ħalli jkun jistgħu jinħadmu. U mbagħad huma jaħdmuhom u jerġgħu jibatuhom lura lilna biex aħna nkun nistgħu nqasmuhom il-cancer patients. Sirtna bis-servizz li jiġi offrut għax għandi kanser jiena u jiena għandi tifla ta' 6 u dik il-ħaġa li noħroġ magħha u li nqas għandi parrokka qisha anki ma tiddejjaqx illi qiegħda momma u qiegħda bla xahar. L-aħbar li ħa taqalhom xagħarhom il-pazjent joħduha bi kbira ħafna. Il-pazjent meta jħossu li qed iħossu tajjeb id-dera tiegħu hija tajba ma jkunx daqshekk qalbu maqtuha. Irġa' tagħtihom xi ħaġa lura li huma tilfu, l-expression tagħhom hija wis xi ħaġa li ma tistax tiddiskrivija. Meta wasalt fil-punt li kont naf li mhux ħajkolli xahar, tajtu l-Community Chest Fund u mbagħad il-kumplament stennejtu jaqa' waħdu. Kemm hija xi ħaġa sabiħa meta tara li qed tagħmel differenza kbira fil-mod kif iħossu l-pazjent. Nirringrazzja ħafna lil kull min jagħti x-xahar. U nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Community Chest Fund.